Madwar it-toroq Maltin qed jiġu installati barrikati tal-konkos illi għandhom lan li joffru aktar sigurtà fit-toroq arterjali. Din is-sistema ġdida tal-qoħa l-vetturi u muturi adottata minn Infrastruttura Malta iżżanżnet fi triq tal-Balal f'San Ġwan il qed tinbena mill-ġdid u li twessa tal-4 korsiji. Din is-sistema tal-qoħ qed tintuża f'ħafna toroq arterjali f'pajjiżi Ewropej. L-Aġenzija qalet li dawn jifilħu għal daqqiet qawwija saħansitra ta' xarabank pis ta' 13-il tunnellata missuqa b'veloċità ta' 70 km fis-siegħa. Dawn il-barrikati li huma manufatturati f'impjanti f'Malta huma twal 6 metri u għandhom pis ta' kważi 3 tunnellati u nofs. Din is-sistema ser tintuża wkoll fi triq reġjonali li wkoll qed tingħataw ġdid. L-istrutturi tal-konkos fi triq tal-Balal huma ddiżinjati għal tal-apposta sabiex meta vettura tiżvija u taħbad magħhom din tidħol lura fil-korsija. B'hekk titnaqqas ir-riskju li tinqaleb jew tispiċċa fuq il-karreġġjata l-oħra illi tagħti għad-direzzjoni opposta. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrik Azzopardi qal li fil-waqt li s-sewwieqa għandhom isuqu bil-galbu, dawn is-sistemi ta' ħarsien jikkontribwixxu biex ikomplu jnaqsu l-konsegwenzi serji li jistgħu jġibu magħhom inċidenti ta' traffiku f'pajjiżna. Dawn il-qoħ għandhom il-kapaċità li jnaqsu ċ-ċans ta' ġrieħi gravi fon is-sewwieqa u l-passiġġieri u fl-istess waqt qed joffru aktar protezzjoni lis-sewwieqa tal-muturi li jkunu lebsin l-elmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.